Il-ġimgħa ħallew ħajjithom waqt l-isplużjoni ta' patrol boat C-23 li ġrat ftit il-barra mixtud ta' Malta. Fl-inċident ħallew ħajjithom 5 min-nies li instabu u 2 oħra li għadhom ma nstabux. Ħallew ħajjithom waqt li kienu qed jaqdu dmirhom. Kemuna, posta mistrieħ u divertiment. Petrol boat tal-Forzi Armati. Mezz ta' sigurtà u salvataġġ tal-umani, imma mhux dejjem. 7 ta' Settembru 1984. Petrol boat qrib Kemuna tfisser mewt. Mewt ta' membri tal-Forzi tal-Ordni waqt il-ħidma tagħhom. Dakinhar Malta nħasdet. Jiena Anna Muscat, il-mara tas-surġen tal-Pulizija Salvo Muscat. Kif iltqajt mar-raġel tiegħek? Kont iri fil-Pulizija xi 4 xhur, għax jiena kont fil-Pulizija wkoll. Intqajna b'xogħol. Tiftakar għall-ġurnata tat-tieġ? Skola niftakar. 3 ta' Diċembru 1981. Kif kien il-karattru tiegħu? Ferriħi, ħafna, jgħin, ħafna. Kelkom tfal? Iva, kelli tifla. Tifla jisimha Daniela. Sfortunatament. Ma gawdiex. Kemm kellha żmien? Sena u 9 xhur. Min inti? Tony Herr. Min kien it-tifel tiegħek? Joseph Herr. X'karattru kellu t-tifel tiegħek? Karattru ta' qaddis. Kien bravu ħafna, kien jagħmel kollox li ara għajneh jagħmlu jdejh. Kien xejn ġingergel. Kien żgħir kien jgħid bl-Ingliż, I wanna be a policeman. U l-pulizija mar veru. Kemm kellu żmien meta kien jgħidlek hekk? Kellu forsi dawk it-tmien snin. U kien diġà jaf li jrid isir pulizija. Għall-ewwel fraħt, imma barbad bad jagħmel lil-jieli bdejt ninku ma toqgħodx b'sabrek hu. Ta' kemm jiġi mix-xogħol u hekk. Marbad ikollok toqgħod, x'lani kienet ix-xewqa tiegħu ma ħassartlux. Dik il-ġurnata ngħidlek li tħaqna fuq li tħaqna qabel ħareġ għax-xogħol. Immens tħaqna. Jiena u l-pulizija li kemm hija, aġġija li hu. Bil-karozza tax-xogħol. U vera tħaqna. U ħareġ, nies għandu ċalli tax-xemx u reġa' daħal għalih. U daħal jittanta tifla kienet ta' dar jiqda u qajjimili. U għatlu qalli stenna x'għadni ma rajtix ħanqajjimha. Qajjimha l-labt ngħid magħha u ħareġ. Huwa xokk kbir li nassigurak li qatt f'ħajtek ma tobżol li se tgħaddi minnu. Qatt. It's very difficult meta xi ħadd joħroġ għax-xogħol u ma jiġax jirritorna. Niftakar qisu l-bieraħ għalkemm għaddew ħafna snin. Dinna traċedja tibqa' stampata f'moħħi. Jiena niftakar kont qiegħed fil-basement fejn qiegħed li jużhom dak iż-żmien, il-basement ta' Television House, f'daqqa waħda kmieni waru f'sinar nisimgħu
ħafna abburanzi ħerġin. Naħna konna nisimu abburanzi, imma li tisma ħafna abburanzi ħerġin. Fl-istess ħin, bil-fors, għalbek tagħmel tik u hemm xi traċedja. Badna karozza u pruvajna niġru kemm nifilħu wara l-abburanzi. Però ovvjament l-abburanzi mhux ħatilħaqhom għax għandhom is-serjena u jibqgħu għaddejjin. Wasalna l-mosta, il-mosta qalulna baqgħu sejrin, tistaqsir in-nies. Sa dak it-tant, peress li kien lejliet il-Vittorja, 7 ta' Settembru, jiena bdejt naħseb li kien hemm xi traċedja tal-lob tan-nar li dik is-sena kienu pjuttost spissi, in-naħa tal-melliħa. Għal-grazzja tal-la ma kienx dak l-inċident, però ma kienx inċident inqas gravi. Kienet il-festa ta' il-Vittorja li jiena hija l-festa ta' pajjiżi għax jiena mill-isla u konna ovvjament ninżlu għand il-mami jiġifieri dan. Kellu jiġi ħabta tassija ma tfaċċax. Għajna tirajn u minn melliħa għarġena staqsejna n-nies u għallunna l-abbulanzi baqgħu sejrin lejn iċ-ċirkewwa. Wasalna iċ-ċirkewwa u kien hemm kommozzjoni u għallunna pulizija hemmhekk, tkellimna ma' xi pulizija li kienu hemmhekk, ma kien hemm xejn iċ-ċirkewwa ħlief dawn in-nies li inġebgħu hemmhekk, però għallunna li splodiet il-patrol boat hemm xi vittmi u il-patrol boat daħlet Kamuna, il-bajja ta' Santa Marija. Iftakar li kameraman kien hemm għalleh fil-Alberto Omni, Alberto Omni, u jien kont kameraman assistent miegħu. Għaliex dik il-ħabta, il-kamera kienet tkun għalija u r-recorder għalih. Allura huma setax iżomm il-kamera u r-recorder, bekk kameraman assistent, u kont inżomm ir-recorder jien. Reporter kellna Rjanu Boġeja, uħrabna mal-ajr u wasalna sal-għadira, xil-kas kien seħ kamuna. Kenniex mod ieħor ma żewġ teħbieb illi kelli miegħi dak iż-żmien fosthom ġew Sambut u ieħor Lenard, inżilna kemm nimxu il-bajja tal-għadira, krejna speedboat, ovvjament jiena kont imlibbes tax-xogħol allura n-nies dak il-ħin għandhom ispeċi dan fuq ir-ramel biż-żar mu f'idejja biex nirkab l-speedboat. U morna kemm huna. U sibna din it-traċedja tiżvolġi. Bħala membru fil-Forzi Armati, in partikolari membru tal-Iskwadra Marittima għal kważi 22 sena, it-traċedja tal-C-23 jew kif wara ġiet christened P-23 dejjem kienet parti mill-istorja tagħna. Hija storja traġika li kull min iservi fil Skwadra Marittima jos għax ntilfu l-ħajjiet ta' kollegi tagħna. Li niftakaru li smajna li kienet seħħ esplużjoni fuq patrol boat. Ir-riżulta li kienu daw kienu qed iġorru xi nar. In-nar kien jgħid fuq quddiem tal-patrol boat. U għal xi raġuni dan nar sploda. Ix-xena li rajt fil-bajja ta' Santa Marija kienet tara il-patrol boat kważi meqruda, anzina niskanta kif irnexxielhom jerġgħu jagħmlu l-rifit u jirraġġawha, imma l-isplużjoni kien tidher, ġifieri sa dak iż-żmien qatt ma kont rajt isplużjoni fuq dajsa, tibda tisma' mbagħad tara ġara u ma ġarax u kienet traċedja vera kbira, l-ikbar traċedja għad kellu l-Forzi Armati ta' Malta. Għax mietu 5 soldati u 6 pulizija. U jħebbis
li kien abbord salva, kien l-ewwel filmat, ma kienx minn ma kienx hawn, stazzjonijiet oħrajn verament, kien l-ewwel filmat li reġistrajna dik it-traċedja. Niftaħ ir-radio u minn fuq ir-radio nisma daw il-preċiżi kelmiet. Għadhom Kevin Ġabru ġiex pulizija mill-baħar kienu qed jiddisponu minn nar maħdum illegali. U għalija I clicked. Qed insajjar għax ġej mixjon fuq ir-radio qalet għandna flashing news. Toddit il-petrol boat. Tista taħseb kemm werżaqtu għajjat, ġbartni, kulħadd jgħid li mhux hux, mhux hux, tilhom hu. U kien. U bdejt inċempel, id-depo, u l-isptar u lem u la u ħafna nies, però ħadd ma kellu. Il-kuraċċju għajt li jt nistix nikoqgħod inkellem kollha kienu jafuni u nafhom. Jibsa, mitlek ibnek, biċċa minnek. Tgħin fid-dinja? Tliptu fl-aħjar tiegħu ħajżewweġ kellu d-dar ta' ġorni. Li kienu jiġri kien li fil-patrol boat kienu qed ġorru. Xi esplosivi, xi muntani tal-festa illi nqabdu xi ġurnata qabel mill-festa ta' Ħażabbar. Kienu qed iżiru għall-festa ta' Ħażabbar illi tiġi allura wara l-Vittorja. Huma kienu jiffurmaw section, explosive unit. U kienu surġent u żewġ pulizija. Wieħed minnhom naqas miegħu. U l-ieħor inserta kien ma kienx hemm jew kien billi whatever. Jifieri, kienu surġent u tnejn. Is-C23 nhar il-ġimgħa 7 Settembru tal-1984 kienet waħda mill-patrol boats dettaljati għal xogħol ta' rutina sabiex isir kemm pattugljament u anke dumping ta' splussiv illegali li skont ma naqraw inqabad mill-lokalità ta' Ħażabbar. Dakinhar fuq is-C23 kien hemm l-ekwipaġġ tal-Forzi Armati ta' Malta, jiġifieri kien hemm ekwipaġġ ta' 6 soldati, kif ukoll akkumpanjati minn żewġ membri tal-Forza tal-Pulizija, Surġent u Kuntistabbli, li dawn ħarġu biex jagħmlu dmir li għalihom kien rutina. Jiġifieri jarmu dan l-isplussiv f'dumping area li tkun designated dumping area u kienet biċċa xogħol ta' rutina. Sfortunatament, mod traġiku kien hemm splużjoni u dawn in-nies għaddew minn traċedja fejn minn 8 min-nies salva biss wieħed, Private Emmanuel Montezin minn Raħal Ġdid, fil-waqt li is-seba' l-oħra, inkluż iż-żewġ membri tal-Pulizija, tilfu ħajthom traġikament. Kif kien il-prassi, dawna kienu jeqirduhom billi kienu jixħtuhom f'dumping ground fil-baħar xi żewġ mili li dejjem mill-ponta tal-qala u għal xi raġuni dawn splodew. Il-kwizzjata tiegħi, kif in-nar qiegħed fuq u l-fetħa tal-patrol boat saret eżatt mill-ġemm tagħha ta' quddiem. Jiġri pruwa. Ewa qedek dajsa. L-isplużjoni saret minn hawn. Jiġri isha bħal meta isek ftaħt. Kif taqbad tajt? Ftaħta letteralment ftaħta.
saret frilli jekk. Il-pjanċa tagħha nfetħet hekk frilli. Meta wieħed jara il-ritratti, speċjalment dawk rilaxxati mill-Forzi Armati ta' Malta, naħseb ikun loġiku li wieħed jirraġuna li l-isplussiv kien fil-parti tal-prua tal-C23 għaliex ngħidlek għax l-impatt kien fil-parti tal-prua jiġifieri quddiem kif ukoll fil-wheelhouse jew inkella minn fejn tista' l-lanċa. Fil-fatt ovvjament in-nies li kienu f'dik l-erja spiċċaw tilfu ħajjithom jew anke saħansitra ma nstabux bħalma kienu l-bombardier Francis Borch u Private Anthony Farrugia. In-nies li mietu hemmhekk ma kienu ċċiżi fil-fatt saret tfittxija bil-helikopter u nies mill-baħar inġabru mejtin mill-baħar prattikament kemm bil-helikopter kif ukoll patrol-boat oħra li barret hemmhekk. Mort narah, ukoll ħaduni narah. Fil-kamra tal-pulizija mort narah. Se ngħidlek x'kellu nieqes ma' nafsa x'aħ iċċu bisrajtlu. Jina x'ħassejtu, titlef li bnek mhux ħaġa faċli hu. Tlabt biex narah. U risposta kienet Anna, inti magħna kont. Taf x'jiġri f'dal affarijiet. Jiena xorta xtaqt nara. Niftakar il-kamra mortuarja, niftakar għatlek kienu suġġentu t-nej li jħor li jġi fuqi. U naf li rajt it-tebu tħirer, għaraf til-sħabu li kienu għat jirfaw. Kont wara l-grada, niftakar, hemmhekk ċara kristall, ġifieri, ma stajx niċċalla, I was cornered fil-grada. U ħriġt idejja biex jismu, però I couldn't make it u ma ħallonix. Jiena rrid nidħol fil-kamra mortuarja u ma ħallonix laqas. Tal-familja daħlu ovvja, ġifieri. Ma jiena ma le. U dik hija xi ħaġa li ma tniżilix, li ma tarax. Fis-seba' ser tiddisgrazzjaw. U mbagħad għamlu funeral statali. Statali kien. Ni kwantità ta' nies ta' ġew nista toroq mballati bin-nies. Ġifieri kellhom funeral kif jistħoq ilhom. Kif jixjaq ilhom. Is-seba' li huma. Niftakar biċċa żgħira mill-funeral għax ħafna minnhom wara rajt fir-ritratt hekk. Kont preżenti lejn kollu ma blackout waħda u ġifieri ma niftakarx kollox. Qatt rajt għad-dajsa. Iva, l-quddies hemm qiegħda Petrol Boat 23. Issa f'Settembru jkolli l-quddiesa. Jagħmluhom quddiesa sabiħa. Ma kull sena jagħmlu ilu. Huwa obbligu tagħna li għadna hawnhekk aħna li nikkommemoraw il dawn il-kollegi tagħna flimkien mal-korp tal-Pulizija għaliex nikkwota il-ex brigadier Sur Karm Vassallo kienet l-akbar fost traċedji li dawn il-suldati tilfu il-ħajja tagħhom waqt il-qadi ta' dmirijiethom propju meta dawn ħarġu mid-dar bil-ħsieb li flaxija jew l-għada fil-ħodu jirritornaw
mal-familji tagħhom u ma rritornawx. Kellek iċ-ċans tiltaqa' ma' xi familjari? Iva, matul il-ħames snin li għamilt bħala uffiċjal kmandant tal-iskwadra, marittima bejn l-2008 u l-2013, għamilna kommemorazzjoni kull sena fejn f'kommemorazzjoni minnhom feluq il-25 sena ta' din it-traċedja inkixef monument għad-unur dawn il-vitmi u hemmhekk dejjem konna nistiednu lill-familjari tal-dawn il-vitmi. Li forsi wieħed irid jirreġistra hawnhekk li din traċedja li setet ġiet evitata, però wara kulħadd għarif illum għadhom jagħmlu operazzjonijiet simili forsi armati, però jittieħdu prekawzjonijiet li din traċedja bħal din ma tistax tarġa' tiġri. Għaliex illum jekk ikollhom esplosivi xi ddampjaw għadhom jiddampjaw, li jagħmlu huwa li jkollhom bħal barkun u jiġi rmunkat mid-dajsa, mhux itellgħuha fuq il-patrol boat li kieku ġara hekk ma kienet tiġri għaddi l-esplosjoni, imma wara kif jgħidu kulħadd tagħrif. Sfortunatament kellha sseħħ traċedja biex wieħed forsi jattiva mekkanizmu iktar sikur ta' kif wieħed jittrasporta l-isplussiv. Minix ħankun xi ġudikant imma nafu li fejn illum il-ġurnata nisimgħu ħafna bil-kunċett ta' risk management u risk assessments għal ċertu tip ta' attivitajiet. 40 sen ilu dawn it-tip ta' kunċetti ma kinux in voga, speċjalment f'Malta, u naħseb li s-sensittività tagħna dak iż-żmien lejn is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol ma kienet xogħlija bħal ma hija llum. Kif qed qabel wara li seħħet l-isplużjoni, ovvjament fil-Forzi Armati ta' Malta kien hemm l-investigazzjonijiet dawk li huma neċessarji fuq seta seħħ, seta ġara, u anke fuq l-operat tal-iskwadra marittima u tajjeb wieħed isemmi li minn dakinhar l-isplussiv li ovvjament baqa' jinqabad illegalment minn dejjem ma baqax jiġi trasportat fuq il-lanċa rib il-kru għax ovvjament kien ta' periklu. Ġiet introdotta il prassi li kull splussiv li jinqabad illegalment u jrid jiġi mormi fil-baħar, dumped fil-baħar, beda jiġi trasportat fuq barġis. Jiġifieri wieħed beda jissegrega l-isplussiv mill-kru u mill-lanċa. Ħalli kemm jista' jkun ma jerġax jara traċedji oħra bħal dik li seħħet fis-7 Settembru tal-1984 terġa' seħħ. U mizzaja ħasra, għax tajt marit, għed t-istenni, marit, ma mitekku. T-sax t-nsi għalbi. T-nsi x-għed nitkanmu fuq raġel, b-saxtu, mim li ħajja, daħqan, ħireċ fil-ħodu għax-xol, u rajt, u ma terġax tara. Sħart, t-waksat. Kif kienet il-relazzjoni tijak miħu? Ġej, najdlek, anka jiġi, jajdli ma, sejjer n-mannanna, jiġi jibuzni. Jajdli bnes ma, u jiġi jibuzni. Diku koll nħossa. 38 years ħajalqu. Għamilt ħafna affarijiet, għaddejt minn ħafna affarijiet, inħares lura u najt kif għamilt, inħares li jittifla u najt kif rnexxili, però, there's only one thing to it. Emrit tal-bambi. Mux għax it-tifetti għaj ma kelli għaddis. Tanajlek għaddis, għaddis kelli. Tistax tinsiħi. Tistax.